sejjaħ l-Onorevoli Malin Farrugia, kjoġbu, insaqsi kiena. Il-klim, tirtiraħ il-klim skont il-ruling? Nista' nitkellem qabel? Le, il-ruling, tirtira il-klim li semmejt. Jekk jiena qed xi kliem dispreċjattiv lill-Onorevoli Demono Grek, jiena nirtiraħ, però nixtieq nagħti spjegazzjoni. Le, ħu paċenzja, il-ruling ċar, tirtiraħ. Issa dik hija hawnhekk irid nasemmija ka ruling għalissa. Grazzi ħafna. Ma nista' nitkellem wara. Meta jkollok il-ħin titkellem, imma fuq waqt il-ruling ma jsirx diskussjoni kif taf inti l-istanni kol. L-Onorevoli Demono Grek. Jiena, Mr. Speaker, jekk qed xi kliem. Le, inti qed ngħidlek biex tirtira kliem, niġi ħdejk u nifqak tirtira. Jiena lest nirtira kliem jekk ħasset l-Onorevoli. Le, mhux ħasset, inti jekk il-kliem niġi ħdejk u nifqak tirtira. Iva. Grazzi. L-Onorevoli Simon Busuttil, ħu paċenzja. Sur President, nixtieq nitlob l-istedja tiċċara jekk hux qiegħda titratta l-żewġ onorevoli membri bl-istess mod fir-ruling tagħha. Sempliċement biex nifhmu. Onorevoli Simon Busuttil, inti kkopja tar-ruling, m'għandix għalfejn nikkommentik ta' fuq ruling u jekk jidhirlek xi ħaġa hemm proċedura biex tiċċallenġa ruling. Onorevoli Simon Busuttil. F'dan l-istadju, Sur President, peress li aħna ma nistax kif taf inti nikkummentaw fuq ir-ruling, l-Oppożizzjoni ser tażel illi tħalli din il-Kamra bi protesta għal dan ir-ruling u tispjega mal-medja għal ser tagħmel. Grazzi. Issa niġi għall konsens tal-atti.